rekord ta' operazzjonijiet u interventi kirurġiċi fl-Isptar Mater Dei is-sena l-oħra. Ma' TVM News il-kirurgu Joe De Bono, direttur mediku fl-Isptar Mater Dei, għalli b'kollox is-sena l-oħra saru kważi 59,000 operazzjoni, bin-numru jaqbes ir-rekord ta' operazzjonijiet milħuq fl-2019 b'56,000 intervent. Huwa spjega kif il-pandemija tal-Covid waslet biex naqsu l-operazzjonijiet minħabba restrizzjonijiet fl-2020 u l-21, imma bdew jerġgħu jirrankaw fl-2022. Huwa qal li l-operazzjonijiet isiru minn interventi żgħar sa oħrajn iktar ikkumplikati. Għanna l-operazzjonijiet jibdew minn minor surgery, per eżempju biex neħi ċesti injections fil-vini, sa komplessa ħafna inkluż issa dis-sena robotic surgery, operazzjonijiet fuq il-qalb, interventi fuq valvijiet tal-qalb bil-X-ray, interventi bil-radiology u koll, operazzjonijiet tal-gajni iktar komplessi mill-li qatt kellna qabel. Ġifieri mhux ġast in-numru żdied imma anke l-komplessità ta' operations li kellna. Il-kirurgu Joe De Bono spjega kif l-avvanzi fil-mediċina u t-teknoloġija jippermettu illi operazzjoni issir b'mod inqas invażiv biex il-pazjent jirkupra fl-iqsar żmien u jqatta' inqas ħin l-isptar. Fil-fatt in-nies jitlu ħafna drabi dakinhar tal-operazzjoni. U anki wara l-operazzjoni r-recovery ħafna iktar attart. Għandna l-Enhanced Recovery Program tal-imsaren pereżempju, fejn pazjent ġerment wara 5 tim wara operazzjoni tal-imsaren fejn soltu kienu jdumu anki sa 10 tim ikun tajjeb biżżejjed biex imur id-dar. L-Isptar Mater Dei qal il-kirurgu Joe De Bono dejjem iħares il-qudiem għall-użu akbar fit-teknoloġija fl-operazzjonijiet. Dejna nagħmlu l-operations ta' robotics fuq il-frixa, fuq l-istonku u anki fuq l-imsaren. Hija teknika ġdida iktar milli operazzjoni ġdida. Meta isiru interventi li fejn qabel kienu jsiru b'operazzjoni miftuħa, issa isiru bil-radiology. L-Isptar Mater Dei huwa mammar bit-23 sala tal-operazzjonijiet. Hemm taqsimiet oħra bħal tar-radjoloġija u l-kardjoloġija li għandhom l-ispazji għall-operazzjonijiet għalihom. Il-kirurgu De Bono qal li d-Dipartiment tas-Saħħa juża anke swali tal-operazzjonijiet barra Mater Dei bħal fi sptarijiet privati u anke fiċ-ċentru tas-Saħħa tal-Mosta f'San Vincenz de Paul u eventwalment aktar tard din is-sena jibdew isiru wkoll operazzjonijiet fiċ-ċentru Censu Mowran f'Raħal Ġdid.